Fl-ewwel nofs din is-sena mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għaddew aktar minn 4 miljun passiġġier bżieda 18.4% fuq l-istess perjodu sena l-oħra li kienet l-akbar waħda s'issa fl-istorja ta' pajjiżna. Fi stqarrija intqal li fix-xahar ta' Ġunju mill-ajruport għaddew kważi 860,000 passiġġier, żieda kważi 14% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Bl-aktar jum biżel ix-xahar li għadda kien fis-27 ta' Ġunju meta ivvjaġġaw aktar minn 33,000 passiġġier minn jew lejn Malta. F'Ġunju it-traffiku tal-ajruplani żdied bi kważi 15% bis-seat load factor kienet ta' kważi 87%. Intqal li s-suq Taljan baqa l-aktar b'saħħtu għal mittjar Malti bi 23% tal-passiġġieri. Anke s-suq mir-Renju Unit kien b'saħħtu b'21% fix-xahar ta' Ġunju wara dawn is-swieq isegwu dawk mill-Ġermanja, Franza u mill-Polonja. Sanittant f'din l-istess qarja intqal kif l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ippubblika pjan ta' traffiku li jindika l-aktar ħinijiet impenjattivi għall-ajruport fix-xhur tas-sajf. Dan sar bilan li l-passiġġieri li se jmorru l-ajruport fil-ġimgħat li ġejjin ikunu jistgħu jippjanaw aħjar il-vjaġġ tagħhom minn qabel. Dawn ġew ippubblikati fuq is-sit stess tal-ajruport waqt li ġew installati wkoll sinjali madwar it-terminal biex jiggwidaw aħjar lill-passiġġieri.